Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ħiliet nieda sensiela ta' konferenzi b'mira ċara li jfassal l-Istrateġija Nazzjonali tal-Ħiliet li qed tiġi żviluppata b'kollaborazzjoni mal-Organizzazzjoni għal Kooperazzjoni Ekonomika u l-Iżvilupp l-OECD. Dawn is-sessjonijiet imtella fuq temi speċifiċi se jkunu kruċjali biex il-pajjiż ikun imħejji għall-isfidi u l-opportunitajiet ġodda fis-suq tax-xogħol. L-istrateġija mistennija titlesta s-sena d-dieħla fl-ewwel sessjoni li ffukat fuq iż-żgħażagħ u l-aspirazzjoni tagħhom għad-dinja tax-xogħol, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Ħiliet Jeffrey Pulicin Orlando qal li huwa essenzjali li l-aspirazzjoni taż-żgħażagħ ikunu fuq quddiem fit-tfassil tal-politika dwar il-futur tax-xogħol. Alla fine huma iż-żgħażagħ li jridu jgħidulna xi jridu u x'qed jistennew mid-dinja tax-xogħol li ġejja fuqna. Is-sessjoni li jmiss se tiffoka fuq l-impatt tat-teknoloġija b'mod partikolari l-intelligenza artifiċjali u kif din se tbiddel l-istruttura tas-suq tax-xogħol. Pulicin Orlando saħaq li filwaqt li ċerti impjiegi tradizzjonali jistgħu jintilfu, l-adattament tat-teknoloġija se jkun kruċjali biex jagħmel il-ħajja tax-xogħol aktar effiċjenti. It-tielet u l-aħħar sessjoni se tiffoka fuq il-kreattività bħala ħila fundamentali għal kull attività umana għalli l-kreattività hija kruċjali mhux biss għal xogħlijiet speċifiċi, iżda anke għall-iżvilupp personali u professjonali tal-individwi, filwaqt li spjega l-importanza ta' ħiliet trasversali bħal komunikazzjoni, ħidma f'tim u l-kapaċità li wieħed jieħu deċiżjonijiet. Pulicin Orlando qal li dawn il-ħiliet huma mfittxija ħafna minn min ħaddem. Qed nitkellmu fuq ħiliet bħal komunikazzjoni li inti tkun kapaċi taħdem bħala parti minn tim. Dawn huma ħiliet ħanerġgħu ngħidu li anke bħala employers meta ntqajna magħhom jgħidulna li huma ħiliet li xi drabi huma lacking. Tul il-konferenza ngħat li l-Kunsill kiseb appoġġ tekniku mill-Kummissjoni Ewropea li jlaħħaq 3/4 miljun euro. Dawn il-fondi se jintużaw biex il-Kunsill flimkien mal-esperti tal-OECD joħloq strateġija b'saħħitha li tħares lejn il-ġejjieni tal-ekonomija Maltija b'mod partikolari fuq l-ekonomija diġitali u l-ekonomija l-ħadra. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima saħaq li l-Kunsill qed jaħdem biex jallinja l-ħiliet tal-poplu Malti ma' xejriet globali u biex jinvesti fil-ħiliet meħtieġa għal suq tax-xogħol li kull ma jmur qed ikompli evolvi. Għalli minn studji reċenti joħroġ ċar li 40% taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin qed jinvestu biex itejbu l-ħiliet tagħhom.